da taf xi jfisser li Alla se jobsoqok il-barra lilek. Dak li jfisser. Din il-kelma tiegħu fl-Apokalissi, fil-ktieb ta' Rivelazzjonijiet. Mhux li kont kisaħ jew skun jgħidilna, imma x'inti biret jien nobsoqok il-barra. Ja kelma jibsa, int tobżoq il-barra dak li inti ma ġġerraħx. Alla ma jġerraħniex berdin. Eżistijaj. Ma jġerraħniex berdin. U di mhix xajta. Huwa dan il-passaġġ li rridu nagħmlu. Forsi il-passaġġ tagħna huwa mill-mewt li tfisser bruda fil-ħajja tiegħek. Mill-mewt li tfisser li int ma tridx tagħmel pass il qudiem fil-ħajja nisranija. Il-mewt li hija li int staġnajt, li int taħseb li int tajjeb, li int taħseb li sir xi ħaġa anke fil-Knisja. U tirrealizza li int minn xejn, li int għaddej, li int jetem biex taqdi, li int tassew tmut għal kien nifsek. Eżistijaj. Ejjew neħtlu verament fina nfusna, f'oxritna, ħalli naraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħna tassew quddiem Alla mhux quddiem il-bnedmin. Ma nqablux lilna nfusna ma' bnedmin oħra, imma naraw il-mulej kif iridna. Inkunu tassew dak li jgħid is-Salm fid-dawl tiegħek u Alla. Aħna naraw id-dawl. Tittara d-dawl vera ta' ħajtek mhux jgħid ħadd ieħor, mhux jgħidu l-bnedmin, imma xejn Alla f'ħajtek. Dak li jgħidu l-apostli anke wara l-qawmin ta' Ġesu mill-mewt meta jiġu persegwitati u jagħmluha ċara. Jeħtieġ li aħna nobdu iktar lil Alla milli il-bnedmin. Jeħtieġ li nobdu iktar minn Alla milli mill-bnedmin. U dan jista' jkun passaġġ li tittamel. Li inti persuna li tagħti każ iktar ta' xhidu l-bnedmin milli xejn Alla fuqek. Dan jista' jkun lajt tiegħek li tmut għal dik il-ħaġa ħalli tirxoxta verament u kif San Pawl ngħixu għal mulej Ġesu. U dan huwa passaġġ ieħor eżisti li aħna rridu nagħmlu. Li aħna bħala nsara rridu niskopru li aħna ma ngħixux għalina nfusna, imma aħna ngħixu għalih li hu s-Sultan tal-Glorja kif jgħid San Pawl. Aħna msejħin biex inkunu ta' Ġesu Kristu kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Rumani fl-ewwel kapitlu. Imsejħin biex inkunu ta' Ġesu Kristu. Kemm hu faċilment li aħna nkalfidi nistranija tagħna ngħixuha biex jiena għalija biex takkomodani. Il-fidi nistranija jiena nżomma sakemm lili tagħtini l-paċi, sakemm lili tagħmilni kuntent, sakemm lili tindak li jaqbilli. Allura jiena kun qed ninqeda bil-fidi, jiena kun qed ninqeda bir-reliġjon, jiena ninqeda b'Ġesu Kristu, jien ninqeda bil-Knisja tiegħu għaskapitu tiegħi, għall-vantaġġi tiegħi, għall-mod kif jiena nħossni. Imma m'iniex inħalli din il-preżenza tal-mulej ħajja tibdilni, toħroġni minn dan il-mewt, minn din l-egoizmu anka fil-ħajja spirituali. Ħalli ngħix tassew għal-mulej, li jiena ngħix tassew għalih, li jiena nkun tassew tiegħu. Tad-lajt irid tiċaqlaqna mill-qiegħ, irid iġib din il-bidla, irid jagħmel din il-konverżjoni fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Gwaja lina jekk lajt jiġi u jħallina kif inkunu, għax ifisser li aħna nkunu bżaqna f'wiċċ Alla. Ifisser li aħna nkunu ġejna naqgħu nqumu mill-grazzi li l-mulej irid jagħtina. Ifisser li aħna niġu ma jinteressanix minn dak li Alla irid jagħmel magħna u jkollna l-gazz saħansitra illi mmorru nagħmlu ċerimonja fil-Knisja li ma tkun xejn li f'ħafna kliem vojt għaliex m'hemmx din il-bidla fil-qalb li qiegħda sseħħ fik. Ma jistax ikun eżistijej. Li sena wara oħra aħna nibqgħu b'dawn l-istess mentalitajiet. U mhux qed ngħid għan Islam imorx il-Knisja. Għalija l-ewwel wieħed li ħan iċċelebra rajt li bħala saċerdot semmexxi din il-funzjoni ta' rajt. Ma jistax ikun eżisti li aħna ħan intaqgħu wiċċ imwiċċ ma' dan il-misteru ta' Kristu mqajjem il-mewt u nibqgħu nofru r-reżistenzi tagħna li ma rridux inħalluh jibdilna, li ma nħalluhx jaħlisna mill-ktajjen li hemm fina, li ma jħalluhx inaħsinna l-qxur tal-ama li hemm fina, li ma nħalluhx imiss is-supervja, li ma nħalluhx imiss l-egoizmu, li ma nħalluhx imiss il-bruda, li ma nħalluhx imiss l-inganni ta' Satana fil-ħajja tagħna. Ħalli verament nesperjenzaw din il-ħajja. U eżistijin meta dan il-passaġġ nagħmluh mill-mewt tal-ħajja, allura hemmhekk hemm grazzi kbar jistennuna.
Għanna keddin narfu illi dak il-muli għamel għalina fuq is-salib l-ewwel ħaġa aħna ma nġibuhx fix-xejn. San Pawl minnhom jitkellem li ma nġibux il-grazzja ta' Kristu fix-xejn. Kemm faċilment nġibuha fix-xejn fil-veru sens tal-kelma, meta l-qawwa tiegħu ma nħalluwiex taħdem fina. Din hija daw tafux. Din hija mod kif inti sabbat il-bib ta' qalbek fuq ċalla u ma tħallihx jidħol jippenetra fik. Imma dawk li jagħmlu din l-esperjenza allura jistu jiskopru il-libertà li jħobbu, jistu jiskopru izbuħija li tkun tal-mulej, jistu jiskopru zbuħija li inti tmur tevanġelizza, jistu jiskopru zbuħija li taqsam l-mħabba tiegħek ma' ħaddieħor anke meta mhix dejjem din hija milquha. Jistu jiskopru il-libertà li xandol il-verità anke meta dina jippruvaw jgħidu li gidba. Il-libertà li xandol li Ġesuwa mqajjem il-mewt anke ħaddieħor laqas biss li tagħti imma inti ma tkunx immexxi aktar mill-biża għaliex inti doqt rajt din it-tjubija tal-mulej fil-ħajja tiegħek. Tibda tesperjenza din il-libertà li inti tista' tgħix fi żwieġ tiegħek minkejja momenti ibsa li inti jista' jkun li tkun qed tgħaddi minnhom. Li inti tista' tkompli tgħix il-vokazzjoni saċerdotali tiegħek anke jekk sħabek saċerdoti, anke jekk sħabek fil-komunità parrokjali ma jkunux qegħdin jifhmu dejjem il-ħidma tal-mulej fil-qalba tiegħek. Jew fil-komunità li inti tkun qed tgħix fiha. Hija din il-libertà li għax inkunu verament esperjenzajna ħajja ġdida tagħtina l-qawwa li nkomplu nesperjenzaw il-mulej u li nkomplu nxandruh. U li tagħmilna persuni li għandna l-paċi vera. Ġesu meta jqum il-mewt isellem kontinwament il-paċi magħkom, il-paċi magħkom, il-paċi magħkom. Din hija l-paċi li d-dinja għandha bżonn. Din hija l-paċi il-Marija l-ewwel waħda kienet għaddiet minn mewt għal-ħajja għaliex kienet l-Immakulata, kienet tgħix din il-ħajja kontinwa, ma kellix bżonn tgħaddi minn mewtija għax il-mulej ta' dan il-privileġġ partikolari. Għalhekk hija l-om tagħna tas-semma li hija tant qrib tagħna illi tista' turina verament it-triq tal-paċi. Għalhekk il-Madonna f'diversi mid-deritt tagħha anke fi żminijietna hija turi lil anfisha bħala sultana tal-paċi. Għax il-paċi tiġi frotta bina Ġesu imqajjem il-mewt, frotta din il-ħajja ġdida li Kristu li jagħtina. Jalla tistijej dan lajt ifisser tas-sew għalik bidla radikali mill-iħnet. Jekk tagħmel dan il-murjat is-snin.